Il-maġġoranza tan-negozji Maltin wawċin qed iħarsu lejn tmiem din il-ġimgħa, partikolarment il-jum tal-ġimgħa fi Black Friday b'mod pożittiv u qed jistennew li tkun waħda tajba n-negozju tagħhom. Tħabbar dan f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-President u l-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji Paula Bela u Abigail Mamo tal-aħħar tgħid kif anke l-konsumatur Malti qed jistenna bil-ħerqa dan iż-żmien ta' skontijiet. Min-naħa ta' feeling meta nħarsu lejn Black Friday l-istess feeling għandna din is-sena, jiġifieri normalment tkun pożittiva ħafna bl-offerti u bl-inizjattivi li jkunu għaddejjin ma' Malta kollha naraw il-konsumatur looking forward u jikkonkorri. Ma naħsibx li din is-sena ħatkun xejn inqas, ovvjament fejn jidħol kemm ħatkun ta' suċċess kemm ħajkun l-ammont ta' beħ, naħseb li akkont din is-sena kkumparat mal-bqija tas-sena wkoll se jkun tajjeb. Paula Bela spjega kif ftit jimilu l-Kamra tal-SMEs iltaqet mas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci fejn din innutat u konfermat kif il-protokolli brabta mal-imxija fil-ħwienet qed jittieħdu b'mod serju u responsabbli ħafna. Fil-konferenza ġie spjegat ukoll li din is-sena Black Friday se jkollha preżenza qawwija online hekk kif il-biċċa kbira tan-negozji għandhom jew fetħu sit biex il-konsumaturi jixtru mill-kumdità ta' darhom. Il-President Bela żied jgħid li l-ekonomija ta' pajjiżna ma tistax tieqaf għax magħha jbagħtu n-negozji ħaddiema u l-familji. Hawnhekk għamel referenza għall-għajnuna kruċjali qed jagħti dan il-Gvern lin-negozji f'dawn iż-żminijiet ta' pandemija. Nappella lil kulħadd. L-ekonomija b'xi mod jew ieħor ftit jew wisq trid tiċċaqlaq, trid tibda dik. Ġifieri kif fatt ovvjament għandna bħala pajjiż ukoll qed jagħmel is-sagrifiċċju anke fil-sussidji, fis-sussidji għall-impjiegi, ġifieri kollox irid jibda jiċċaqlaq. U jiena nappella lil kulħadd li dal-miliet iwa għandna nagħmlu xi ħaġa dik xi ħaġa speċjali, noqogħdu attenti fejn imorru. Abigail Mamo qalet kif is-sena l-oħra Black Friday kienet rekord tan-negozji, iżda minkejja li din is-sena hija differenti, xorta se tkun waħda pożittiva. Innutat kif in-nies fadlu aktar din is-sena u għalhekk appellat biex nagħtu prijorità lin-negozji lokali żgħar biex l-effett ma jibqax jinħass wara l-pandemija. Intant f'kummenti lill-medja l-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji riġgħet tenniet l-inizjattiva li ħall-Gvern brabta ma' żmien il-miliet fil-Belt Valletta mhumiex biex jiġbru l-ġemgħa u l-folol u li bdaw l-inizjattivi m'hemmx lok ta' paniku għalihom, iżda huma biss inizjattivi biex isostru l-negozji li qed ibatu u li warajhom mhux biss hemm familji iżda wkoll mijiet ta' ħaddiema. Wasalna għal konklużjonijiet, entitajiet waslu għal ċertu konklużjonijiet li llum il-ġurnata qegħdin jirrealizzaw li mhijiex sitwazzjoni ta' allarm fejn tidħol din l-attività tal-belt. Għall-ġurnata tal-Black Friday din il-Kamra f'sit wieħed ġabret 200 negozju li qed jiggwidaw b'mod aħjar ta' x'servizzi joffru huma.